Għalek ma jisannax inħalsu u taqla spejjes oħrajn, jew il-knisja jew l-istatwa mux kollox mal-ħaġra tajn. Dunċ l-ormu kompla ma jsim, dan ċensu mandiċ indima, l-ispejjes bis jinkwetawni u rridu nħalsu l-ħaddima, l-imġarrin tawna kem felħu naqra san faqruhom. Inti ma jisġejt li bil-vara kem nifilħuni tolbuhom, un-nemusa sema l-majsim jerġa' jgħid lill-kappillan, jekk inti tħalli fidejna jisaxħilna dan il-għan. Vitor għallom bid bissima, flus tal-bini ma missux, noħorġu ftit flus bejnietna, ħalli bekk ma ninafsux. In-namusa kompla jisħaq kif kienu qegħdin fis-saħna, ma nansibu l-xi ħaddieħor fl-ewwel festa nerfaw aħna. L-imġar żgur li kollu jixel jekk aħna dil-vara nġibu, u sabiex niġbru għalija xi ħbieb oħra żgur li nsibu. Is-sagristan Kamilleri li daħal fid-diskursata l-rambaba u n-namusa dik li mutahom palata. Dunġilormu għawa qalbu iċ-xuder et jarmi d-dawl, għallma dal-belt immorru anta Galja triq San Pawl. Dawn tarram li laħwa Galja huma nies intelligenti u nieħdu parir min għandhom l-ansertaw huma l-aġenti, għax jekk l-ispiża tkun kbira jien marriċ inkun midjun. Għall-istatwa naraw sewwa din l-ispiża kemm sa tkun, malli ftehmu ma' Dunġlormu kienu kollha ferħanin. L-għada tnejn għal-belt irħewla ma' Pawlu bil-karozzin. Malli waslu għanta Galja laqtitom xbija Franċiża u xtaqu xi statwa bħala hekk ma tkunx kbira l-ispiża. Is-Sur Galja min tar-Ramli kellu esperjenza kbira u mill-ewwel ikkalkula għallom d-disan lira, il-taqaw il-ħatta wara Dunġlormu benefatturi. Din iġbijata l-istatwa li l-om kolla beda juri, u l-istatwa fermin toġbot l-ispiża ġiet aċċettata. Kulħadd qabel ma l-ideja bekk il-vara ġiet ordnata.
jitkaxxaw u n-nies ġmiela f'fullat. Kulħadd talab biex il-vara titwassal mingħajr ħsarat. Kien hemm is-Sinjur tar-Ramlin illi wasalu kol magħha biex il-ftuħ tal-kaxxa jara fl-istess ħin ikun xuttaħħa. Hawn il-kaxxa bdiet tinfetaħ u l-għajnejn kollha mberqin. Id-dirgħajn l-ewwel ma deru li ħasbuhom miksurin. It-tiben kompla jitneħħam u mal-ard beda jintremam. Imbagħad Anġlu mill-isbaħ donnu waqa' minn ġossemam. Saħħar malli fuq uġrew l-għajnejn u li għamlu din l-ispiża l-imġarrin ma ddejqu xejn. Jikxfu l-hawn u jneħħu t-tiben fl-aħħar feġġet ras il-vara bid-dak il-wiċċ għajnejn li jaxqu wiċċ sabiħ illi fih xtara wiċċ bħal dan għaddis u żbejjaħ xejn mu faċli biex issib. L-imġarrin kif rawħ qudiemhom kollha nfexxu fiċ-ċabċib. Dunġilhom stieden lir-Ramlin jieħdu groff bħala tifkira. Dunġilhom ħadu f'daru taħu koll id-dis għall-lira. L-imġarrin ferħu bl-istatwa li minn Franza ġiet miġjuba għalija ħalsu l-metalla u anki Pawlu ta' Suba u kol wizu minn tal-aħmar il-ħareġ ftit minn flusam it-tifu ta' swej tal-ġnejna ta' Girgorru ta' Musa dawn kollha refaw fil-vara kif tijem id-dunġlor mu magħhom flok tal-ġnejna wizu salvu il-lasta ħadu tfal tagħhom wenzu l-palma karmnu l-iswed nistaqat twajbaw ħanina wistin swejju Anġlu Vella dawn l-erba' messom furġina. Erboħra. Ftit tarif fuq diru tajnikom fuq l-imġarru l-imġarrin kem bil-knisja u kem bl-istatwa dawn in-nies tassew gburin għandhom raħal ħelu ħafna raħal frisku barja pura għal-kemm il-progress qed jersaq għadu jgawdis li muħdura ħafna nies ġo fih imorru biex għattaw ftit tal-ħin għax l-imġar fih ċertu seħer in-nistija wisq tħulin jien ukoll l-imġar inħobbu u l-raħal infaħrilhom għandi wkoll xi ħbieb jafuni li min qalbi jinselmilhom.